fuq fejn kien hawn il-karozza l-bieraħ li ttieħdet minn hawnhekk matul il-lejl. Il-karozza maħruqa waħda mill-5 karozzi li nħarqu waqt ir-rewwixta li saret il-ħadd filgħaxija. Il-bieraħ minn hawnhekk kien hawn ammont kbir ta' pulizija li ħadu numru ta' immigranti bil-coaches tal-pulizija stess il-barra minn hawnhekk u dalgħodu tresqu il-qorti. Żewġ żgħażagħ ta' 17-il sena kienu fost 3 immigranti li bdew rewwixta uffiċjal tas-sigurtà u li allegatament qajmu kejos bejn il-lejl tal-ħadd u 2 fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Iż-żgħażagħ huma mis-Sudan u minn Niġerja u isimhom ma jistax jixxandar minħabba li għadhom taħt l-età. L-akkużat li ieħor hu Muhammad Abdallah miċ-Ċad. Dawn it-tlieta ġew mixlija li jeddew u darbu ħafif li surġent Noel Said u l-kuntistabli Pierre Farrugia kif ukoll li ferew ħafif lil Charlotte Assa li taħdem fiċ-ċentru u hi ħaddiema li tagħti l-appoġġ lill-immigranti. Skont il-prosekuzzjoni l-argument beda minħabba li 3 immigranti ma tħallewx jidħlu fiċ-ċentru miftuħ minħabba li kienu fis-sakra u pparteċipaw fl-irvellijiet meta is-sitwazzjoni eskalat tant li 5 karozzi u l-uffiċċju taċ-ċentru ingħataw in-nar. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Doreen Clark kienet informata li l-akkużati waslu Malta ftit tal-ġimgħa minn barra dawn it-tlieta fil-qorti nġibu madwar 100 immigrant ieħor. It-tliet akkużati wieġbu mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrihom. It-talba l-libertà proviżorja kienet miċħuda mill-qorti filwaqt li nħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur il-vittmi. L-immigranti l-oħra li qed jitresqu fi gruppi qed jiġu akkużati b'akkużi simili. L-età ta' dan il-grupp ta' immigranti tvarja bejn 17-il sena u 26 sena. Dawk li ammettew l-akkużi ġew kundannati 6 ġimgħat ħabs. Sa dan it-tant fid-diskors tiegħu fil-Parlament, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wera solidarjetà ma' dawk li weġġaw f'dawn l-inċidenti. Nsellem il-membri tal-Forzi Armati Pulizija, ħaddiema kollha taċ-ċentru tad-detenzjoni li llum dew dmirhom ġewwa Ħalfar. Kont disappuntat immens bl-istqarrija li ħareġ il-Gvern. Stqarrija li pratikament ma tajt xejn. Qisu issa stembaħ il-Ministru illi dawn kellhom kondizzjonijiet tax-xogħol ħżiena u allura meta jkun hemm inċident bħal dan ta' portata nazzjonali irid imur l-għada jitkellem magħhom biex jara il-kondizzjonijiet tax-xogħol. Dan mhux il-mod kif immexxu gvern, dan mhux il-mod kif naraw l-affarijiet isiru f'pajjiżna, dan mhux il-mod kif nirreaġixxu wara li jkun hemm inċidenti li huma serji ħafna. Din hija xi ħaġa li qed tippreokkupa il-Maltin u l-Awċin. U nippretendi il-Ministru u l-Prim Ministru jgħidulna ħafna iktar mix-xejn li qalulna llum. Fl-istess waqt, ħaddiema tal-Aġenzija li tikkontrolla lill-immigranti l-Awas matul il-ġurnata ta' tnejn marru jipprotestaw quddiem il-Berġa ta' Kastilja biex jitolbu li jkun hemm aktar protezzjoni fil-post tax-xogħol tagħhom fid-dawl tal-irvellijiet kontinwi li qed iseħħu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Huma kontinwament qed iħossuhom medda minn dawn l-immigranti.